ġejja within Europe, mhux ġej mill-Afrika. Li hu żgur li il-post qed jintuża b'mod abużiv fejn suppost huwa farm tal-baqar jew tal-majjali u qed jintużaw f'ko-presidenzjali ta' diversi nies. Sissa r-riżulta li hawn mal-118-120 persuna tieqgħodu hawnhekk. L-istat tagħhom żgur il mhux qed jgħid għalih kif għandu joqgħod u aħna tagħmlu ċara li llum għandu jiġi evakwat. Semmejt l-istat, anke stat diżuman, eċetera. X'saktu eżatt x'intħaltu hemm ġew? Mela, jirriżulta li minflok postijiet fejn jinżammu l-baqar ġie subdivided b'ħafna panels tal-injam, triply, plywood, cellulose, compartment żgħar, kmamar, jekk titgħidilhom kmamar, u ġa kull kamra joqogħdu diversi nies ġa fiha, ġifieri dan nitkellmu post vera limitat mill-warehouses jew mill-postijiet fejn kienu jinżammu l-baqar. Fuħut minnhom kien hemm 20 sodda, ishom dormitorju, oħrajn 35 kamra, oħrajn 30 kamra, ġifieri kienu maqsumin. U kellhom anke appliances fejn jieklu, eċetera, L-appliances ishom kienu komuni għal kull section li kien hemm. Ġifieri anke biex inħasslu. U l-post ġifieri kien tikirulhom xi ħadd? Jekk kien xed jinkera jew le ma nafx, imma li kienet jilqa' nies ġa fiha b'mod illegali, b'mod abbużiv ieħor. Ġifieri żgur ma stax jintuża għal skop residenzjali. U l-okkupant kellkom xi tip ta' kuntatt miegħu s'issa? L-okkupant kellimnieh kemm il-darba, informana li ħajjipprova jittemperar ruħu billi daħħal applikazzjoni. L-awtorità għandha ċara li fejn tidħol change of use. L-awtorità tiġixxi mal-ewwel. Jiġifieri m'aħniex nagħmlu eċċezzjonijiet, ġixxejna ħafna farmhouses fejn l-awtorità meta jidħol change of use taqta' d-dawl u tisiġilha u dak propri qed nagħmlu llum. Jiġifieri issa mal-andament tal-applikazzjoni wieħed irid jitkellem mal-persuni responsabbli u naraw x'ħajkun l-eżekutiv. Fl-aħħar se jkun il-pass il quddiem issa. Anke minn dawn l-immigranti x'se jkun ir-riżultat? Bħalma qed l-ewwel il-fatt li s'issa ma riżultax li huma migranti illegali, aħna neħħejnihom minn hawn bil-kelma tajba u għedilhom jfittxu post alternattiv. Sissa minn ta' planning authority aħna maħniex naraw li il-persuna per se hawnhekk b'mod illegali fil-pajjiż, jiġifieri u allura nħossu li hija f'responsabilità tiegħu at this stage li jfittex post alternattiv.